Darba kien is-Sibt, Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu, u huma għadu għajnejhom fih. Billi ra b'għajnejh kif il-mistednin bdew jażlu l-postijiet ta' quddiem fil-mejda, għalilhom din il-parabbola. Meta wieħed jistiednek għal xi festa ta' tieġ, tmurx toqgħod fil-post ta' quddiem li ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun stiden lilek u lilu jiġi fuqek jgħidlek għati l-post lil dan, u int imbagħad b'rexa ta' mistħija fuqek ikollok tieħu l-post tal-aħħar. Al kontrarju, meta tkun mistieden, mur inxteħed fil-post tal-aħħar biex meta jiġi dak li stiednek jgħidlek ħabib, itla f'post aktar il-fuq. U dan ikun taġġieħ għalik quddiem daw kollha li jkunu fil-mejda miegħek, għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Imbagħad qal ukoll lil dak li kien stiednu: meta tagħti ikla jew pranzu, tistidinx lil ħbiebek jew lil ħutek jew lil qrabatek, u anqas ġirien onja, għax għandhom nejn imbagħad jistiednu lilek huma, u hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Al kuntrarju, meta tagħmel ikla, stieden il-foqra, il-matubin, it-sopob u l-omja. U ħini int, għax dan m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma iroddulek Alla meta l-ġusti iqumu għal-ħajja. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Min irid ikun l-aħħar? Ibis naturali li tixtieq ir-rispett u l-istima mingħand l-oħrajn? Il-parabbola ta' Ġesu dwar il-mistednin għal festa tat-tieġ tikxef il-motivi tagħna ta' tfittxija għall-unur u l-pożizzjoni. Il-pożizzjoni tagħna nfusna hija ħafna drabi miksuba għaskapitu tal-oħrajn. Il-parabola ta' Ġesu tkompli sostni it-talim tal-ktieb tal-Proverbi, kapitlu 25, versi minn 6 sa 7. Tersaqx il-qudiem lejn is-sultan, toqgħodx fejn joqogħdu l-kbarat, għax aħjar jgħidulek itla l-fuq milli inisluk l-isfel quddiem il-kbarat. X'inhi l-umiltà vera u għaliex għandna nagħmluha karatteristika li timmarkalna ħajjitna u l-azzjonijiet tagħna? L-umiltà vera mhix li ma tħossokx tajjeb dwarek innifsek, jew li jkollok opinjoni inferjuri fuqek innifsek meta mqabbla ma tal-oħrajn. L-umiltà vera teħlisna mill-preokkupazzjoni fuqna nfusna, filwaqt li opinjoni inferjuri dwarna għandha it-tendenza li twassalna niffukaw fuqna nfusna. L-umiltà hi verità fl-għarfien tagħna nfusna u verità fl-azzjoni. Jekk inħarsu lejna nfusna fil-verità b'ġudizzju ġust, inkunu qed naraw lilna nfusna kif jarana Alla. L-umiltà teħlisna biex inkunu nistgħu nħobbu u nservu lill-oħrajn mingħajr egoiżmu għalihom infushom aktar milli biex niggwadanjaw xi ħaġa aħna. Pawlu l-Apostlu jagħtina l-akbar eżempju u mudell ta' virtù fil-persuna ta' Ġesu Kristu, li tneżża minn kollox
billi ħa in-natura tal-sir, ċekken lilu nnifsu billi qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Din insibuha fl-ittra l-Filippin kapitlu 2 versi minn 7 sa 8. Il-mulej jagħti l-grazzja tiegħu lill-umli. Int trid tkun għaddej umli u taqdi kif qdiena Ġesu? Mulej Ġesu, int sirt għaddej għalija biex teħlisni mit-tiranija tal-egoizmu, tal-biża' u tas-supervja. Għażiża Marija, xempju tal-umiltà u għaddejja qalbina ta' Alla u tal-bnedmin, enni inkun umli bħalek u nħobb qalb kbira lil dawk li ibnek iridni nservi. Amen.